مرحبا، كيف تعرفوا في الزمنيتنا لديا اللي تيقول طيب وتعمل لازرتشيو طيب يا شهاجة بوبولاري ام يينا ريت نريك مندالكم ازرتشيو تاتي بيهور متى الابوستو باولو قال لتيموتيو ارهيك من الاخفاري ترفيالي يسيهلهم حريه في تنسا شيوخ ما كتارش تحرج عطيبه اللي انت تترنيا باش تصير بيرسونا طيبة فاينين الله. وداك هو براتيكامنت السيلابو اللي عندنا بحال ديسيبلي تا سيدنا يسوع كريستو اللي احنا نكونوا اترنياتي اتيبا اللي احنا نصيروا كريستياني ماتوري اوتلي على خاتيهور. هسا كيف تعرفوا سوا متى تترنيا ما سيش من لوم على جيناستيكو يو كاباتشي تيو سام شي ماراتونا تبدا تترنيا بالموت الموت طيب وتبدا تنبنى تبدا تعدي على الاخيار فيزيكامنت تبدا سيب البوزيسيون تياك سابيش من بعد ايفا تعمل الاسفورتس على التجريه لسا حاجه من لات سبيرتوالي تاعنا نريدو نترنياو باللي نتراومو طيب نترومو في البيزا تاع المولاي متى نتكلموا دوار البيزا تاع الله البيزا تاع الله هو اللي احنا نعرفوه لله لا اكثر واكثر ما نبقاوش فوق داك الليفل سوبرفيشيالي بالما تاع بيترو يدلنا بحال ترابي تاع التواليت طيب التربيه هي صبيها يا جوستوسا تربيه بهذيك التربيه على حسب التربيه تتكبر Allura, aħna responsabli li naddu l-qoddim, nitrenjaw, nitrenużaw dawk il-mezzi tal-grazzja li għalla tagħna sabiex nikbru fil-biża tiegħu. Tkellimna diġà dwar il-biża tagħna, kif nistgħu niżviluppawh. Ja kwistjoni tal-qalb. Il-qalb tagħna, jiġifieri il-persuna reali tiegħi. Vis-a-vis il-relazzjoni tiegħi ma' Alla. Irrid nitrawwem fija. Ma nistax nissetilja u ngħid li fejn wasalt huwa aċċettabbli. Tajjeb, it-training idum sejjer sal-aħħar nifs ta' ħajjitna. Fil-vera sens tal-kelma. Wasalt fejn wasalt tista' tkompli tara f'aħjar lill-mulej. Dik kienet il-mira l-ambizzjoni tal-Apostlu Pawlu anke fi xuhitu. Faqal jiena rrit nara flilu. U s-seta tal-qawmin tijaw. Insin nixbu fil-mewta tijaw. U ċo li mmutu għall-ambizzjoni tana sabiex neħxu ħajja li tabilħaq ti glorifika lill-Alla. Mela kif nista jiena nitrawem jew nizviluppa fil-bizza tal-mulej? Irrit nirrikonoxxieh bħalma u tassew. Il-Bibja hija r-rivelazzjoni tal-Alla. Alla urina li n-nifsu kif tabilħaw. Kif tabilħaw. U kemm il-darba nsibu fl-iskrittura, ejja ibni ħanalmek il-biża tal-mulej. X'irid jgħid biha din? Ħanalmek hija xi ħaġa li proprjament tista' titgħallimha. Meta inti tibda titgħallem il-Franċiż fuq il-bank tal-iskola, tajjeb tibda titgħallem kelma l-awlin u tibda tkabbar il-vokabularju. Ma l-ewwel lezzjoni jkollok 10 kelmiet bil-Franċiż qabel ma kontx tafhom, imbagħad tibda tibni sa kemm tibda jkollok daxin konverzazzjoni, tajjeb imbagħad tkun kapaċi tikteb ittra sempliċi, tajjeb, u jekk tibqa' tavvanza ħassir kapaċi titkellem bil-Franċiż bħal kwalunkwe ċittadin ieħor Franċiż. Ġifi ħanibdew kważi kważi mill-qiegħed meta konvertejna, tajjeb, qabel ma konniex nibżgħu minn Alla, issa sirna nibżgħu minn Alla. Ma jfissirx wasal hemmhekk għandna ħajdu hekk il-bieb miftuħ ta' opportunità sabiex nitrawmu f'din il-biża ta' Alla li hija għall-ġid tagħna, li hija għall-glorja tiegħu, li jekk trid tkun bniedem ta' bil-ħaq kuntent għajx fil-biża ta' Alla għax dan huwa l-iskop ta' kull bniedem. Niftakru il-Salamun il-konklużjoni famuża tiegħu. Wara l-instema kollox jgħidilna din hija l-konklużjoni. Ibża minn Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu għax dan huwa l-iskop ta' kull bniedem. Tiegħi
u tiegħek. U allura huwa tajjeb li aħna nitħarġu f'dan il-biża' tal-Alla. Tajjeb, ħanibża minn Alla aktar ma nsir nafu, aktar se nibża minnu, aktar se nurrieħ dik ir-reverenza. Mhux hemm tagħna l-tip tad-Deuteronomju. Huwa kors fenomenali fil-biża' tal-Alla. Bih jgħallimna x'inhu l-biża' tal-Alla. U kemm il-darba jitkellem dwar Alla b'mod merfuħ, b'mod sublimi. U jfakkarhom kif Alla bi-grazzja tiegħu tajjeb laqgħhom bħala l-poplu tiegħu, ħariġhom mill-jasar tal-Eġittu, għamel tjieba magħhom, kien fidil magħhom. Int il-poplu mqaddes lill-molela tiegħek, il-molela tiegħek għażlek biex tkun poplu maħtur għalih. Fost il-poplu kollu huma fuq wiċċ l-art, il-mulej ma ħabkomx u lanqas għażilkom għax kontu aktar fil-għad minn xi poplu ieħor, intom kontu l-iżgħar fost il-popli. Iżda x'il-mulej ħabkom. U għax ried iżomm il-ħalfa li ħalef il-missirjietkom, il-mulej ħariġkom bit qawwija u ħariġkom minn dar jasar minn qied Farun Sultan tal-Eġittu. Qed jgħallimhom dwar Alla, qed jgħallimhom dwar Alla illi huwa Alla sofran illi attwalment jagħżel lil dawk li jirtaqarrab lejh, huwa Alla li jħobb, huwa Alla li jżomm kelmtu, Alla fidil, kun naf mella lill-mulej Alla tiegħek huwa Alla, Alla ta' kelmtu li jżomm il-patt tiegħu. Aktar ma nsiru nafhom dan l-affarijiet, aktar il-qalb tagħna rrispondi. Għal Alla. Ħatwieġeb għal kobor ta' Alla. Dill-infinità ta' tjieba tiegħu lejna. U Alla ta' kelmtu li jżomm il-patt tiegħu, it-tjieba tiegħu sal-elf nisal ma' dawk li jħobbuh u jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Meta nirriflettu fuq il-karattru ta' Alla, kif inhu Alla? Aktar ħajkolna qalbna imqanqla sabiex aħna nejxu fid-dawl tiegħu. L-istess qari li għadni kif qrajtilkom ftit minuti ilu mhux se qed jagħmel prattikament l-istess ħaġa. Issa Iżrael x'irid il-mulela tiegħek minnek. Ħlief li tibżam il-mulela tiegħek biex timxi fit-traqat kollha tiegħu u tħobbu u taqdi lill-mulela tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha. Araw daqsxejn illi l-totalità tal-fakultajiet kollha tagħna għandhom ikunu involuti fil-għarfa tal-Alla. Is-sema u s-sema tas-smewwiet huma tal-mulela tiegħek, l-art kollha b'kull ma fija, qed jgħidin li Alla huwa l-possessur ta' kollox. Kollox jippartini għalih għax hu l-ħallieq ta' kollox. Ma b'mod speċjali Alla għandu lilna bħala l-wirt tiegħu. U għalhekk qed jgħidilna għamlu mela ċirkonċiżjoni f'qalbkom tibqgħu xi żjed raskom jibsa. Waħda mill-ġufijiet tal-Knisja kontemporanja hija li l-Kristjan normalment jissetilja għal ħajja infantili ta' esperjenza Kristjana. M'għandu ebda ħajra li avvanza aktar il quddiem. U allura mhux tab xejn illi ma jkunx hemm il-biża' tal-Alla. Ħobbu mela lill-għarib, intom ukoll kontu orba fl-ar tal-Eġittu, ibża mill-mulej Alla tiegħek. X'in niġu biex aħna għar-relazzjoni ta' bejnietna nkunu fejn nkunu, nkunu ma' min inkunu, ta' kollu ħajġa affettwat skont kemm għandna l-biża' tal-Alla. Ħobb il-mulej, ibża mill-mulej Alla tiegħek, lilu waqdi, miegħu intrabat, bismu aħlef. U l-fuħrija tiegħek. U Alla tiegħek li għamel għalik dar ħwejjeġ kbar tal-biża' li għajni kraw. Ġifi, il-biża tal-Alla hija propjament ir-rispons tagħna tajjeb għal karattru ta' Alla. Karattru tal-Alla bħala l-ħalliq, bħala l-ħakkim tal-univers. Tajjeb aħna bil-fidi ngħidu li Alla huwa sofran u Alla ta' bil-ħaq qiegħed jikverna. U qiegħed jaħkem u jidderieġi anke d-dettalji kollha mhux ta' ħajjitna biss, ta' kulħadd tad-dinja u tal-univers. Alla huwa l-ħakkim fuq kollox. Rivelazzjoni 11 vers 14
jgħidilna nissu kajr u mulej, dan huma lebu 20 xieħ li qegħdin jagħtuh qima fis-sema, nissu kajr u mulej Alla li tista' kollox li int u kont u tkun. Għax ħadd fidek is-seta' kbira tiegħek u sħal tnajt. Alla ta' bil-ħaq huwa l-sultan renjanti fuq kull ħlejqa u allura fuqi ukoll. Kif qed inwieġeb għal din il-verità? Kif qed inwieġeb ukoll għal verità li għallu għal salvatur tiegħi? Il-mhux biss għamilni, mhux biss tani l-eżistenza, imma wkoll ixtrani għalih innifsu biex jagħmilni tiegħu. Tkellimna diġà u rejtkom kif il-biża tal-Alla, il-biża tal-Alla huwa l-bidu tal-erf. Il-bniedem huwa bniedem għaliex kapaċi jitgħallem, kapaċi jirraġuna, għandu l-loġika, kapaċi jirrelata, dan l-affarijiet huma importanti, għamluna bnedmin aktarx milli sempliċement annimali. Allura, il-Bibja Mani xalfen nissorprendu ruħna kemm tenfasizza il-konċett jew l-idea tal-erf. Alla jridna nkunu orrif. Alla li deskrivi l nifsu bħala waħdu għaref. Ġvi, il-sors u lajn ta' kull erf u Alla nifsu. Alla jridna li aħna nirċivu minn għandu l-erf minn fuq. L-erf tas-sema. Ma tistax tkun għaref fil-fema tal-Alla jekk inti ma tonorax. Ma tistax tkun għaref jekk ma tonorax. Fil-littra l-Rumani Paolo infatti jgħid illi n-nies mitlufa, n-nies illi ma jarfux lill-Alla jgħid dwarhom ekkara. Meta għarfu lill-Alla fis-sens li kienu jafu li Alla jeżisti. Tajjeb u din tinsaf fil-kuxjenza ta' kull bniedem u minu. U minu. Jekk trossu kapaċi jinnega, kapaċi jikdiblek fuċċek. U jgħidlek le. Ma fil-qiegħ tal-qalb ta' kull bniedem hemm it-tagħrif tal-Alla. Meta għarfu lill-Alla ma glorifikawx bħala Alla u lanqas ma raddew l-ħajr iżda saru firħa fi ħsibijiethom u qalbhom bladen iddalmet. Il-bniedem jaraf għax huwa maqtuh minn Alla, aljenat minn Alla, jippreferi jgħix mingħajr Alla. U allura ma tistax tkun għarf f'dak il-mod. Però x'jiġri fil-waqt li jridua ta' orrif saru boloħ. U din hija l-akkuża serjissima li l-iskrittura ġib kontra kwalunkwe bniedem li jaħseb li għaref, jaħseb li wasal meta m'għandux lill-Alla fl-arfin tiegħu. Irridu għad orrif, pero fil-fatt saru boloħ. U l-prova ta' dan hija li l-bniedem jasal biex jadura u jqim kwalunkwe ħaġa oħra imbasta mhux lill-Alla Trinità. Ma tistax tkun għaref jekk ma tarafx lill-Alla li huwa s-sors ta' kull erf. Proverbji 1 vers 7 naġa' nfakkarkom il-biża tal-mulej huwa l-bidu tat-tagħlim, imma l-boloħ jistmerru l-erf u twiddib. L-erf huwa priorità. Ġifi jekk ħajkolna nagħmlu lista tal-iżja ta' affarijiet importanti, l-erf ħajkun min tal-ewwel. Idu poġġu fuq l-ewwel tal-lista. U priorità imisna fiċċuh aktar minn kull ħaġa oħra. Aktar mill-ikel materjali tagħna, aktar mill-biss, altrimenti ma nkunux ta' bilħa bnedmin skont il-ħsieb kif Alla għamilna. L-erf huwa priorità. Proverbi 3 vers 13 jgħidilna ħin jew imbierek u għall-bniedem li jsib l-erf u l-bniedem li jikseb id-den. Alla qed jippronunzjana imberkin. Jekk aħna ta' bil-ħaq sibna l-erf. Imberkin fis-sens li aħna nkunu nies feliċi, nies kuntenti aktar minn hekk nies illi għandna t-bissima ta' Alla fuqna.
Proverbi 16, vers 16, kompli jidinna li kem wahjar tikseb l-erf mit-teb. U il-kizba ta' ten aħjar mil-fitta. Kif u kem edin fitxu l-erf? Dinnotaw li fil-li qed nitkellem dwar il-biża tagħha u sa dwar l-erf, dawn huma marbutin flimkien. Waħda ġib l-oħra, waħda tale fil-oħra. Biża tagħha ikabbarna fil-erf. Jekk inti tagħmilha għaref, ħatibża mill-mulej. Hekk taħdem, biċċa xogħol. Ma marbutin flimkien, jiffidjaw il xulxin. Kif għandi nfittex l-erf? B'qalbek kollha. Bil-ħila kollha tiegħek. Ħafna drabi meta l-ħaġa mhijiex daqshekk importanti fenna fina tlift il-gazzetta. Tajjeb, mhix importanti il-gazzetta. U allura tfittixha minuta u xbajt u issa ġara x'ġara. Tajjeb, jekk tlift il-ċwievet tad-dar dik daqsxejn isid importanti. Allura ħa tagħmel tfittxija aktar serja. Jekk tlift il-libnek fil-folla tan-nies hemmhekk dik jerġa' jiżjed serja. Vera? Aktar ma nagħraf l-importanza tal-ħaġa u tal-persuna li nixtieq insib, aktar ħajkun hemm dedikazzjoni fija. Ibni mela, jgħidilna ktieb tal-Proverbi, kapitlu 2, vers 1. Ibni. Jekk tilqa' kliemi u taħżen il-kmandamenti tiegħek tiegħi ġo fik, biex tagħti widena għall-erf u tmejjel qalbek għalfema t-tajba. Iva jekk inti issejjaħ id-den u għalfema t-tajba terfa leħnek. Jekk tfittxu bħalli kieku fidda u tħaffer għalih bħalli kieku teżori moħbija, inti mbagħad tifhem il-biża tal-mulej u ssib it-tarif tagħha. Kif infittxuh mela bħal dawk li jinżlu fil-minjieri b'sogru għal ħajjithom. Għadu sogru sal-lum li taħna fil-minjera biex tfittex id-deb u d-diamanti u l-ħaġar prezzjuż. Mhux xogħol faċli. Imma lest li jinżlu fil-qiegħ tad-dinja ħalli jfittxu dak li għalihom huwa prezzjużissimu. Jekk aħna l-erf ma nfittxuhx b'dan l-impenn ma ssibux. Taqta' qalbek, tgħejja, tixba, iċċedi. U għalhekk ħafna Kristjani jibqgħu ħajdu hekk kważi qas taħrafhom mhumiex Kristjani jew le. Għaliex għax mhumiex lesti illi ifittxuh bħalli kieku fidda u jħaffu għalih bħalli kieku teżori mobja. Però dik hija l-wiegħda li jekk aħna b'dak l-impenn nfittxuh imbagħad inti tifhem il-biża tal-mulej. Imbagħad iva tabilħaq it-tarif tagħha tabilħaq idawwallek l-esistenza u l-ħajja kolla tiegħek kolla kemmi. Il-kisba tal-erf hija importantissima, importantissima. Ma tistax tkun għaref fil-waqt li tinjora lil Alla, twarbu jew tfittxu meta huwa konvenjenti għalik, ma tasalx hekk. Allu għas-sors ta' kull erf. U allura nies mitlufa illi forsi huma magħduda bħala nies oħrif, bħala nies il-kelma hija sikwit intenduta intelligenti. Tajjeb? Għalkemm l-intelligenza u l-erf huma totalment differenti minn xulxin. Ħafna nies illi jaħsbu li huma oħrif difatti jkunu qabdu it-triq tar-rovina. Issa tkun mistoqsija. Jekk huwa għaqli li kollok negozju u dak in-negozju tkabbru u jkollok suċċess fih, tgħidli x'fih ħażin, vera, x'fih ħażin. Anzi, għandna nuru inizjattiva fix-xogħol tagħna li nirnexxu f'dan is-sens. Però jekk nieqfu hemmhekk, dak huwa l-emil ta' bniedem iblaħ. Jekk inti qed tgħix biex tkabbar il-karriera tiegħek biex issib suċċess ekonomiku jew kwalunkwe. Ġistu għal dik l-istorja dwar dak ir-raġel li kellu ir-raba tiegħu raddu ħafna u għal x'ħa nagħmel, tant għal sandi abbundanza għal naf x'nagħmel.
nħodd l-imħażen tiegħi nibni oħrajn ikbar, tajjeb naħżen il-bien u l-proprjetà tiegħi kollha fil-imħażen u mbagħad ngħid irruħi issa ruħ strieħ u tpaxxa għandek merfuħ għal ħafna snin. U alla dakinhar stess qallu għallu jgħiblaħ jiddeskrivih propjament bħala raġel iblaħ. Għaliex? Illa għaliex fl-intraprizi kollha tiegħu u fil-pjanijiet kollha tiegħu alla ma kienx inkluż. U dak huwa li jagħmel bniedem iblaħ. Li ħsiebu biex iġemma u jikseb u jakkwista jgħiblaħ dal-lejl ruħek tintalab minn għandek. Imbagħad dak li ħejjejt ta' min se jkun. Ħafna nies jirrealizzaw tar twis jaħasra, tar twis illi ħlew ħajjithom, dbażru, għamlu s-sara, ħabirku f'kull qasam u l-Alla ħallew barra. Jgħiblaħ. Ekku, Ġesu jgħalq l-istruqat jew ekku dak li jaħżen teżori għal innifsu u mhuwiex għani maħalla. Mhuwiex sinjur fil-relazzjoni tiegħu maħalla. U allura, l-ewwel, fil-ħajja tagħna, fil-ħajja tagħna illi neċessarjament irridu nieħdu deċiżjonijiet. Irridu ta' kuljum niddeċiedu, pereżempju, hux ħamur il-Knisja jew mur band oħra. Ux semmur il-laqgħa tat-talb jew noqgħod id-dar nara film. Deċiżjonijiet bħal dawn jridu jittieħdu kontinwament. Tajjeb, u skont id-deċiżjoni tiegħek inti qed turi x'tip ta' bniedem inti. Il-Bibja twissina biex ma nafdawx fuq il-fehma tagħna fejn jitlu deċiżjonijiet tafdax fuq il-fehma tiegħek. Tgħidli x'fih ħażin il-fehma tiegħi. Kapaċi nraġuna, kapaċi nassessja l-affarijiet. Tafdax fuq il-fehma tiegħek biss. Għal jekk tkun bħal pilota, tajjeb qed isuq l-ajruplan u qiegħed jafda f'għajnej biss. Alright, kapaċi jara daqsxejn, imma jekk ukoll hemm iċ-ċpar, mhux aħjar ikollok ir-radar miegħek. Ir-radar qed jagħtik il-faċilità li tara ħafna aktar il-bogħod. Avolja minn tix ta' minn x'hemm huwa viżibbli bir-radar xorta waħda inti kapaċi tinnaviga, kapaċi ssuq il-high-tech stess. Meta nafdaw fuq l-erf tagħna, fuq il-fehma tagħna, inkunu qegħdin nagħtu prattikament ċertifikat ta' mewt għalina nfusna. Min jaf kieku Noe. Meta Alla fżaħ li kien ħajbad id-dulluvju, min jaf kieku Noe mexa fuq il-fehma tiegħu. U qal x'dulluvju dan li ġej. X'qiegħed dwar xi qed titkellem Alla. Frattant il-Bibja tirrikmanda il-Noe fil-Lut 11 vers 7. Fejdina li bil-fidi Noe, hawnhi, inti għandek il-fehma kapaċi tirraġuna, imma aktar minn hekk hemm bżonn timxi bil-fidi m'Alla. Bil-fidi Noe. Marraf minn Alla fuq ħwejjeġ li kienu għadu ma dehrux, bħal dak il-pilota li ma jafx hemm quddiemu imma għandu r-radar. Marraf minn Alla. Dwar ħwejjeġ li kienu għadu ma derrux imqanqal mill-biża u x'biża perswat li huwa l-biża ta' Alla. Ta' każ x'qal Alla. Imqanqal mill-biża lest arka biex isalva l-daru u li bija kkundanna d-dinja u sar werriet tal-ġustizzja li tiġi bil-fidi. Nistgħu nkomplu nsemmu nies illi ta' bilħa għamlu isem għal Alla. Biex jgħalmuna kif ta' bilħa jensen u d-deċiżjonijiet tiegħi. Mosè huwa eżempju ieħor. Mosè illi kien trabba għall-ewwel 40 sena ta' ħajtu fil-palazz tal-Farawni, tajjeb, u difatti kien l-prinċipessa rabbietu bħala bina stess, adottatu, tajjeb, meta sar jaf li huwa ludi u li ħutu kienu qegħdin jiġu maħqurin skjavi għal Farawni, da Mosè seta' raġuna u qal
Għanżom il-pożizzjoni ta' poter tiegħi kapaċi nejnom forsi billi nirranġa ta' xejn liġijiet, forsi biex billi nejnom anke natihom qotjiet l-hawn l-in. Kieku għamel hekk kien ukoll qed jirraġuna jew jieħu deċiżjoni bil-raġuni tiegħu wieħeda li mhijiex tajba hekk. Frattant, l-Iskrittura tgħidilna illi bil-fidi għal darb'oħra, bil-fidi mossa meta kiber ma rridx issejjaħ aktar bint Farun. Imma għażel aktar xilli ġarrab innikhet mal-poplu tal-la milli gawdi għal ftit żmien il-pjaċiri tad-dnub. Mosse għażel li jassoċja li hu nnifsu mal-poplu tal-la aktarx milli jibqa' distaqqat minnhom ebni tidħol fidi u ġera. Mosse qies l-għajb ta' Kristu bħala rikkezzi aqwa mit-teżor ta' l-Eġittu għax kien qed iħares lejn il-ħlas. Kien ta' ħares ġbi għal ħlas li għal kemm kien inviżibbli id-deċiżjoni ħada f'dak id-dawl. Jiġifieri l-aħwa fil-ħajja tagħna jekk aħna ma nimxux bil-biża tal-Alla inħawdu. Namlu żbalji wieħed wara l-ieħor. Ġagbu jsemmi dawk in-nies ħanajdulhom arroganti. Dawk in-nies li jirraġunaw ħammorru f'dik il-belt jew fl-oħra u nagħmlu n-negozju nqalgħu ħafna flus. U ġagbu qalilhom intom ma tafux x'se jiġri għada. Għax x'inhi ħajjitkom id-duħan li jidher ftit imbagħad jgħib għalhekk għalhekk għandkom tgħidu jekk il-mulej jrid, jekk il-mulej jrid nibqgħu ħajjin u nagħmlu din jew dak. Ġagbu qed jgħallimna illi anke fl-imprizi kollha tagħna, fil-pjanijiet kollha tagħna, mhux sempliċement tajt jekk il-mulej jrid. Hemmhekk qed jgħallimna hija illi fil-ħajja kollha tagħna id-deċiżjoni tiegħu ħudhom ħudhom fil-biża tagħna. Saqsi, Alla x'irid minni? Alla kif ridni naġixxi f'din is-sitwazzjoni tiegħi? Alla li qiegħed jara, li qiegħed iqis, li jaf u qiegħed javalwa d-deċiżjonijiet kollha tiegħi. Kollha tiegħi, bħalma qal Ġesu. Li kull kelma fil-batal illi l-bnedmin jgħidu tagħha jridu jagħtu kont fil-ġudizzju. Ħajjitna hija sinifikanti il għaliex appuntu rridu nagħtu kont tagħha lill-Alla. Alla tajjilna ħajjitna u kif ngħixuha tagħmel id-differenza kollha. Allura meta aħna nimxu fil-biża tal-Alla, x'riżultati ħajkun hemm? Aħna nikkonsidrawha ftit għax importanti illi bniedem li miexi fil-biża tal-Alla li qed jitrawwem qiegħed ikun ittrenjat fil-biża tal-Alla. X'ikunu r-riżultati? Lo net, bniedem li għandu l-biża tal-Alla ikun konxju kontinwament jew għalmenu konsistentament illi l-missier ta' smewiet li tant iħobbu qiegħed josservah, qiegħed jevalwa wkoll kull ħsieb tiegħu, kull emil tiegħu, kull kelma tiegħu. David kien affaxxinat meta ħaseb fuq hekk. Psalm 139. Lil mulej li hom mulej int qarbiltni u għaraftni. Taf meta nqod bil-qiegħda, taf meta nqum, taf ħsibijieti mill-bogħod. Jiena ma nafx se naħseb għada fit-tali ħin, Alla diġà jaf. Taf ħsibijieti mill-bogħod, int taraf il-mixi tiegħi u l-waqfin tiegħi. Int taf tajjeb triqati kollha. Ġifieri l-emil kollu tagħna. Alla jafu. Għax m'hemmx kelma f'ommi li jint mulej ma tafix kollha. F'ommi xi kliem ħajsawwar fil-futur, Alla jafu diġà. Meta ta' bilħaq nirriflettu fuq dan l-affarijiet, kif jista' jkun ma nkunux sobri, ma nkunux sensibli quddiem Alla u ngħidu kemm jaqbilli illi jiena ngħix fih, mhux apparti minnu.
جسو متى كتب للسبا السبا اتري للسبا كنيس كيف هما ريكوردياتي في الريفلاتسيوني كابيتلو 2 و 3 كل ضربة يبدأ لتراتيهاو تعرفوا بلما كلمة ينا ناف لميل تيك لكل كونغريغاتسيوني سبا كون لستس ريبتيزيوني المولاي يريدنا نفتكرو اللي هو ياف لميل تارا ياف الفيد تانا ياف الصبر تانا ياف البرسفرانس تانا شفتي الدفرنت السبايتري مع الكلمة ناف ناف بنيدم اللي عنده البيزات الله يفتكر اللي الله ياف اتراتي او كلا ما نستاوش نستحبه من عنده ودينيا بارك علينا اللي قات ما نستاو نطلب شي سقاق اللي الله ما يكون شاف شي صار منا دينيا تا كونفورت ايا ديا تا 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 فرج كبير علينا اللي الله يزوم ما ينايح فوق الجيتانا الجيتانا بنيدم وكل اللي عنده البيزات الله يفتش اللي يونوراه الله فتش اللي وجهه فتش اللي متى يتكلم هيتكلم هويج طيبين دوار الله شهاجة اللي عندها توجهنا اللي توجهنا تابلها هي متى نسمع للناس أبارت اللي يدعو بالله ما اللي يكريتكاو هلا الله لأنه كله سينيال اللي ما عندهمش بزاتيهو متى تصير بالتكريتكا الداك اللي وحده عارف السالمستا بكونتراست دافيد يايد للمولاي آتو الجلوريا اللي تسخو للسمو إيمو للمولاي في المايستا تال قدوسياتيهو الجيح اللي عنا الرسول الله الله الرسول ليلو ليوا السلطان تسلاتن النفسو الجراتيديا كانت بلها نيز جراتي اللي قد نرشيفو من عند الله من البونتا من الجنروزيتا من اللوتي الطيبة تياو دا كله عند يوم موتيفانا بشاهنا انسرفوخ بشاهنا انسرفوخ كيف يشرا سان 2 فيرس 11 يدلنا قعدوا للمولاي بالبزا وبالرودة افرهو يريدوا نعرفوا متى نعيدوا تبزا من الله ما يفسيش تتكشكش منو بحالي كيكو اش خاي كاستيكاك داك الالمنت تاع بيزا اللي الله ايفا كاباتش وكل يكاستيكا عندو يكون هم ومن هايرو داك من هاي داك البيزا ما نست ما ما يصالش باش يكونفيت باش يدول لله ما يصالش علاش يك فمخو الله هو بحال داك النانو اللي فسات للنبوتيه تياو من هاي ات ما يسوغرا يشانفاروم يا ويكورجيهم عالفين هندو الله شنان بيح داك الله ذراولا ما الله اللي هو تكلمتو وشو التديد تياو اصرفو في كاستيك والويدة تياو اصرفة في باركة داك والله اللي يقان الفينا ريسبونس شيرا الله يكتب الهاء عنا البزاتيهو يكتب الهاء نبزو منه فتشو اللي نتبادو من الحزن رزولتاتي يخور قوي تال بزا تالنا بروفيربي 8 فيرس 13 يدنا البزا تالمولاي هي المبادة تالحزن تكبير للروغانسا المجيب عزينا الفوم قديب ينا نبودو ويهت اللي يبزا من الله سيرزيستي الحزن سيمورتيفيكا دنوب فيه حيفتش اللي يعطلو أكوست اللي يسويرو يسويدنا يك إذا كل مني يتفشك لك تخور ميها البوت منك جبيري عليه ما دنوب ما بتشايت ريت فتش اللي يلمناخ ويلمناخ راديكالمنت وشو من الإيخ من الروق مو سامبلشمنت نحكي الفروت الحزينه ما يقطع بالايح عليك الببيع ترك مندالنا الناس بحال ما كينو جوب اللي الملايات ديح
min nar tal-prova, vera jew la? U Job għadda minn dak in-nar. U baqa fiduċjuż falla. Aħħol joqtolni jiena nibqa' nafda fih jgħid. Jiena nibqa' nafda għax kien jaf minn hu Alla. Li Alla tkellmu ma kienx qed jifhem saqsa l-mistoqsijiet tiegħu. Però notaw kif fil-bidu tal-ktieb jintroduċih il dan l-eroj tal-fidi ħanejtulu hekk. Kien hemm raġel fart uż jismu Job. U dan raġel kien perfett u rett sebgħu dritt ġifieri. U wieħed li jibża minn Alla u jaħrab mill-ħażen. Il-fatt li kien jibża minn Alla, tajjeb, ir-riżultat kien ukoll illi kien jaħrab mill-ħażen, kien jevita l-ħażen. Bħal ma kien għamil Giuseppe u Ġvera. Giuseppe meta kellu l-okkażjoni mhux għal darba, darbtejn, tlieta, illi kommetti immoralità mal-mara ta' sidu Potifar, vera, kull darba jevita, kull darba ħarab minna. Ma nistax nagħmel dan l-ħażen Alla, għax jien għandi l-biża' tal-Alla. Biża' tal-Alla żommu klura mill-ħażen, tissielet kontra l-ħażen. Fil-waqt li tfittex it-tajjeb. Il-biża' tal-Alla jikkontrollalna l-ħajja tagħna. Wieħed li għandu l-biża' tal-Alla, tajjeb, il-ħajja tiegħu tkun ikkontrollata mill-fatt illi Alla u Alla ta' min jonoraħ. Għandna deskrizzjoni sabiħa tal-Knisa Bikrija fl-atti 9 vers 31. Fejdilna illi imbagħad il-Knejjes kellhom is-sliem fil-Ludija kollha da wara l-konverżjoni ta' Saul ta' Tarsu, li ma baqax jippersegwithom ovvjament. Il-Knejjes kollha kellhom is-sliem fil-Ludija kollha fil-Galilija u fis-Sammarija u għaddew il quddiem u immexxija fil-biża' tal-mulej u plena tal-Ispirtu Santu tkattru. Għabek għandna ħajdu hekk muftieħ, irridu li nikbru bħala kongregazzjoni, irridu li l-poplu tal-Alla jikber f'pajjiżna. Hawnhekk għandna tweġiba. In-nies tal-Alla għandhom jimxu fil-biża' tiegħu u fil-faraġġ tal-Ispirtu Santu. Mhux tħalli ħanfittxu il-pjaċiri u l-passjonijiet tad-dinja illi jitgawdew għal żmien qasir ma ktarx se nimxu fil-biża' tal-mulej illi kif nafu il-frott tiegħu jibqa' għall-eternità. Biża' tal-Alla mela jikkontrollalna ħajjitna u jistimulana wkoll għal servizz onest. Alla kollha kemm aħna b'xi mod jew ieħor int minn int qed tagħti servizz, qed tagħmel xi ħaġa għal ġid. Anke jekk għadek forsi fi preparazzjoni għadek student, tajjeb qed tipprepara ruħek biex inti tkun utli għas-soċjetà. Utli għal forsi l-familja li jagħti kollok. Kollha kemm aħna hekk. Bniedem li mhux ħaddiem, Alla ħalaqna bħala ħaddiema. Anke lil-Adam fil-ġnien, meta kien għadu m'għamilx dnub, inkarigaħ biex juħsib il-ġnien, biex jikkoltivaħ. Vera? U allura, jekk aħna għandna l-biża' tal-Alla, ħajkollna l-aqwa stimolu, l-aqwa inċentiv biex aħna nagħtu servizz onest. Innotaw kif jitkellem l-Apostol Pawlu fil-Kolossin 3, vers 22. Fejdilna l-qaddejja, b'xi mod jew aħna wkoll qaddejja u x'vera. Qegħdin nagħtu servizz, qegħdin naqdu. Għalkemm hawnhekk qed jindirizza propjament lil-sira ta' żmienu. Tajjeb, però b'xi mod jew ieħor kollha marbutin ma' ħadd ieħor jew b'xi kuntratt tax-xogħol, u allura dan id-diskors ċertament jgħotta lina wkoll. Għaddejja obdu f'kollox lis-sidien tagħkom skont il-ġisem, mhux għall-għajn biex toġbu lill-bnedmin, l-iżball jew it-tattika normali tan-nies li jaħdmu f'uffiċċju jew fabbrika, jagħmlu online in-nies. Isisisa, look busy, għax ġej supervisor. M'għandux ikun hekk. M'għandux ikun hekk. Mhux online tan-nies, imma bis-saffa tal-qalb fil-biża tal-Alla. Alla li jaf l-emil tiegħek, jaf id-dħul u l-ħriġ tiegħek fil-bogħod, dik qed tagħmel differenza għall-Kristjan matur. Il-biża tal-Alla wkoll iqan għalna l-aħwa.
sabiex nikzbu gradi ola ta' dusija. Dusija għanna fitxuwa, fitxu s-slimu dusija li minajra ebda b'nieda ma jara l-Alla. Da' sekki importanti li aħna nkunu separati għal-Alla, id-dedikati għalih, id-konsagrati għal-servizz tijaw. Għalek Pawlu jgħidilna fil-Tieni Korintin 7, vers 1. Billi għanna dawn il-wedi minn għand Alla maħbubin, ħalli tnatfu minn kull faħx tal-ġisem u tal-spirtu. Billi nipperfezzjonaw it-taqdis tagħna fil-biża tal-Alla. Għadna ma wasalniex. Irridu nipperfezzjonaw it-taqdis tagħna. U bliema motif għaw ħansibu biex nibqgħu għaddejn quddiem nippressaw l-quddiem fil-biża tal-Alla. Fil-biża tal-Alla. Ikki għas-salvazzjoni tagħna, salvazzjoni kollha tagħna, l-Apostol Pawlu jgħidilna ħadmuha, ħadmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża u t-trejt, b'sens kbir ta' responsabilità għax huwa Alla li qed jaħdem fikom. Sew rieda kif ukoll Emil, skont kif joġob lilu, Alla li huwa intimament involut fil-ħajja kollha tagħna. Biża tagħna wkoll wassalna biex aħna nuru reverenza profonda lejh. Mhux Alla taż-żewġ in-nies. Imma li konna impenn sinċir biex nobduħ ġurnata wara ġurnata. Meta Samuel kellem lin-nies, l-nies li kienu għadu kif żbaljaw u realizzaw li żbaljaw li talbu għalihom sultan, għaxa li għalilhom jien is-sultan tagħkom. U lil Samuel għallu mhux lilek warbu, għal ma taħsibx li warbu lilek, warbu lili billi nkun sultan fuqhom. Però Alla ħanidu hekk ikkondixxenda dbaxxa għad-ġufja tagħhom u tom sultan. Tom il-Sawl. Tom il-Sawl. Però Alla xorta waħda baqa' ifakkarhom illi s-sultan vera tagħhom huwa hu n-nifsu. Hu n-nifsu. Għalhekk Samuel inkoraġġjhom in-nies u qalilhom għal il-poplu la tibżawx. Intom għamiltu dad-deni kollu. Bista twarbux minn wara l-mulej. Iżda għaddu l-mulej b'qalbkom kollha. U ftit warajt ilhom kif ħajrna xilin ħanaqdi l-mulej b'qalbi kollha? Bilejt ilhom biss ibżaw mill-mulej u għadduh fis-sewwa b'qalbkom kollha. Ibżaw mill-mulej. Alla. Iridna li nibżgħu minnu il għaliex dan ikun finalment għal ġejt tagħna. Kif jistmalla lil dak li għandu l-biża tiegħu? Kif jistmaħ? Fis-salmi għandna risposta. Salm 33 vers 18 jibda biex jgħidilna. Ara, għajn il-mulej qiegħda fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamgħu fit-tjiba tiegħu. L-ewwel ħaġa, għajn il-mulej hija fuqek. Alla għandu pjaċir bik. Jaf bik. Jaf li forsi metenti fil-biża tiegħu lest li tosserva l-kmandamenti tiegħu jiġri x'jiġri. Avolja tinxeħed lura. Avolja ħajkun żvantaġġjuż għalik meta paragunat ma' nies oħra li jafġu fuq l-irjus tan-nies. Però għajnejh qiegħda fuq dawk li jibżgħu minnu. Imbagħad jerġa' aktar ċara minn hekk Salm 147. Ikompli jgħidilna vers 11. Il-mulej jitaxxa b'dawk li għandhom il-biża tiegħu. Il-mulej jitaxxa. Il-mulej għandu l-akbar pjaċir. Dawk li għandhom il-biża tiegħu, dawk li jittamgħu fit-tjiba tiegħu. Issa repetizzjoni tal-. Imma hawnhekk qed jgħidilna il-mulej il-gost tiegħu. Huwa fuq dawk in-nies li għandhom il-biża tiegħu. Imbagħad Psalm 103. Vers 11 jgħidilna wkoll għax daqs kemm smawiet huma l-fuq mill-art daqshekk hija kbira it-tjieba tal-mulej għal dawk li jibżgħu minnu. Wow! Din hija t-tib ta' ħajja l-irrid, din hija t-tib ta' barka l-irrid jiena. U din hija tagħna jekk aħna nimxu fil-biża ta' Alla. Alla li jkollu pjaċir bina, Alla kapaċi jagħmel distinzjoni. Ben dawk li huma tiegħu u dawk li mhumiex, ben dawk li għandhom il-biża tiegħu u dawk li m'għandhomx.
u hemm li tabilħaq nkunu kif jaġesu melħ illi imellaħ għaliex jekk il-melħ jaqta b'xiex jerġa' jitmellaħ ma jkun jiswa għal xejn ħlief li jintrema u jintrifess mill-bnedmin. Ma rridx inkun dak it-tip ta' melħ jiena. Tkun melħ illi tabilħaq nippreserva il-valuri, melħ illi tabilħaq nagħmel differenza fis-soċjetà fejn ippustjan il-mulej ħalli nwettaq lan ta' ħajti. Lan ta' ħajti. Għal glorja u s-sebt jew. Amen. Amen. Blind, but not